Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nġbarna unek dal-għodu madwar dal-artar biex nitolbu l-mulej il-grazzja tal-fedeltà tagħna lejn il-kelma tiegħu bħalma kienet Omna Marija. Għalhekk il-Qoddisa llum nagħmlu b'tifkira tal-Verġi Mqadsa Marija bħala tempju tal-mulej fejn Alla jagħmar jgħix preżenti dak kollu li huwa fidili għall-kelma tiegħu. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti ddaw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int li mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Nikola u Teresa Xikluna. Nitolbu. U Alla, int fil-ġuf safi tal-Verġni Marija, b'mod tal-għaġeb ħejjejt tempju qaddis għal-ibnek. Għatina li aħna u nħarsu b'rabta sħiħa miegħek il-grazzja tal-mamudija tagħna nadurawk bl-Ispirtu u l-verità biex jisħoqilna nsiru dejjem aktar tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Qari mill-littra l-Lud. Ħuti, Melkisedek sultan ta' Salem u qassis ta' Alla l-Oli, x'in Abram kien ġej lura mix-xeba li kien ta' l-Islaten, ħareġ jiltaqa' miegħu u birku. Lilu mbagħad Abram taħsem minn kollox bħal xhur. Isem Melkisedek ifisser l-ewwel nett Sultan tal-Ġustizzja, imbagħad Sultan ta' Salem, jiġifieri Sultan tas-Slim. U jidher bla missier, bla om, bla nisel, qisu la għandu bidu u lanqas tmiem ta' ħajtu. Imma biex ikun jiġbaħ lill-iben tal-Alla jibqa' qassis għal dejjem. Dan jidher wisq aktar ċar fil-każ li l-qassis ieħor li jiġi ikun jiġbaħ lil Melkisedek u li sar qassis mhux bliġi tan-nisel tal-ġisem imma bil-qawwa tal-ħajja li ma tintemx. Għax għalih tixħed l-Iskrittura, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil-sidi oqgħod fuq l-eminti sa manqiegħek l-dewwa tiegħek birfes taħt riġlejk flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq l-għolijiet imqazza sa minn qabel is-seb. Bħal-nida jien nissiltek flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobbix, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Halleluja, halleluja, halleluja. Ġesu sandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Martu d-djufija fost il-poplu. Halleluja, halleluja, halleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu raġa' daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu idu nixfa. U għadu jħarsu jekk ifejqux f'jum is-sibt biex ikollhom fuq ex jixluh. Imma hu qal lir-raġel li kellu idu nixfa: ejja fin-nofs. Imbagħad staqsa lilhom: x'iswa li tagħmel nhar ta' sibt? Ġid jew deni? Issalva ħajja jew toqtolha? Iżda huma baqgħu sikta u xi ħadd ħarsa qalila madwar fuqhom imlikket għal l-aħħar minħabba l-ebusija ta' qalbhom u qal lir-raġel: mitt idek. Dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Fariżej ħarġu u minnu fih bdew jiftehmu ma' Erodjani kontra tiegħu kif jeqerduh. Il-kelma tal-mulej. Min jisma' l-quddies kuljum jista' jara li anke llum il-Vanġelu jitkellem fuq dik id-diskussjoni jew il-polemika li kien hemm bejn Ġesu u l-Fariżej. Ġesu ġie għax hu s-sit tas-sibt u s-sit ta' kollox, allura mhuwiex skjaf ta' liġi, u l-Fariżej kienu josservaw b'mod strett il-liġi. Imma l-ispirtu tal-liġi ma kienx f'qalbhom. U allura il-messaġġ li nistgħu nieħdu minn hawnhekk eżis bieb il-liġijiet anke tal-Knisja, anke kmandamenti, iridu iġibuna fi-stat ta' libertà, mhux fi-stat ta' skjaf illi nagħmel dik il-liġi nobdija u mbagħad qalbi jew moħħi huma l-kontrarju. U hawnhekk nixtieq nirrakkontalkom xi ġrali kważi 50 sen ilu, kont għandna qassis żagħżugħ kont Ruma u ġiet persuna tqer qalt li fader għandi dnu kbir. Tira l-mulej jaħfer kollox. Qalt li ma smajtx il-quddies fl-ewwel sibt. Tafu dak daqsxejn kbar illi kien hawn divozzjoni li min jagħmel it-qarbina fl-ewwel ġimgħa tax-xahar għal 9 darbiet sa jsalva. U mbagħad jien ta' qassis żagħżugħ qalt ilha il-quddies nartaħat mur. Qalt la. Ġal baqgħet kemm hi marbuta ma' tradizzjoni jew divozzjoni u mbagħad għal-iktar ħaġa importanti dik li tiltaqa' mal-komunità biex tiċċelebra l-Ewkaristija f'jum il-Mulej ma kienx tmur. Nispera li ħadd minna u dawk li din jisimgħuna m'aħna skjavi ta' tradizzjonijiet li jtelfuna is-sens veru tar-rapport tagħna ma' Alla. Kristu b'dik id-domanda li jagħmel lill-Fariżej nhar ta' sibt, x'tista' tagħmel, tajjeb jew ħażin? Naħseb jien irridu noqogħdu attenti illi ir-relationship tagħna ma' Alla tkun relazzjoni ta' mħabba. Mhux għax nikser il-liġi se jikkastigani, imma jekk jien ma nħobbux, ma nisemgħux, ma nagħmilx dak li jien nkun imbiet minnu biex jikkastigani, imma jien nitbiet minn il-mulej. U Omna Marija tellimna x'inqalet hawn jien il-għaddejja tal-mulej. Hemmhekk il-mulej għammar fija. U meta aħna ninsaqsu mulej xi trid minni u nirriflettu ftit, anki hemmhekk insiru amara ta' Alla. Ejjew biex din il-ġurnata ngħadduha maqgħudin fl-ispirtu tal-liġijiet tal-kmandamenti, dik tal-imħabba, għax kif Alla jħobbna anke jekk aħna mitinbin, hekk ukoll aħna rridu nippruvaw inħobbu dawk ta' madwarna. Minħabba l-ebusija tal-qalb
xi ħud jingħalqu għal Ġesu. Nitolbu l-Alla l-Missier bl-interċessjoni ta' Omna Marija sabiex kull bniedem fid-dinja jiftaħ beraħ il-bieb tiegħu għall-Ibnu Ġesu u ngħidu: O Alla li tagħti l-ħajja ismana, o Alla li tagħti l-ħajja ismana. Sabiex l-insara mifrudin minn xulxin iduru lejn Kristu l-uniku li jista' jfejja il-ġrieħi u l-firdiet ta' bejnietom nitolbu: O Alla sabiex in-nisa li qed iġorru ġewwa fihom il-bidu tal-ħajja ġdida isibu fl-istat l-għajnuna kollha li jeħtieġu biex iwassluha sal-aħħar nitolbu. Sabiex din il-komunità nisranija magħquda kemm hawnhekk preżenti fis-santwarju u kemm permezzi ta' sistemi soċjali nitalmu nfittxu mhux il-prattika reliġjuża bla ħajja imma fuq kollox l-imħabba tal-Alla u tal-proxmu nitolbu. Nitolbu mulej għal-morda, mod partikolari dawk li huma weħidhom, kemm fid-djar u kemm fl-isptarijiet, biex isibu s-solidarjetà u l-imħabba tagħna n-nisara nitolbu. Permettu li nagħmel talba bit-Taljan għax hemm grupp isegwi din il-qudiesa. Preghiamo il Signore perché ci dia la capacità di ascoltare la parola di Dio e di metterla in pratica come Maria e perciò con la sua intercessione viviamo uniti a Dio e ai fratelli. Nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. O Alla Missier, inti bablajes, nitolbuk taħfer l-ebusija tal-qalb tagħna u tagħmilna sinjal ta' mħabba li tidher fil-qalb ta' Ibnek Ġesu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-dinma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin inġibulek bil-ferħ kollha ta' qalbna fit-tifkira tal-Verġi Mqadsa Marija. Bil-ħajja tagħha hija turina kif ngħixu ħajja ta' talb u ta' tifħir tiegħek fil-ħnina kbira li tatina. Nofrulek dan is-sakrifiċċju ta' ġustizzja billi ngħixu ħajja tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja rrodurek ħajr. Għaliex int tħejji fi qlubna amar għalik u bil-grazzja tal-Ispirtu Santu issaffija għax jiddi fija id-dawl tiegħek u tqaddisha għax tagħmmar fija. Iżda minħabba l-obbedjenza tal-fidi u l-misteru tal-inkarnazzjoni,
il-Verġni Marija saret tempju tal-glorja tiegħek m'hawnx ieħor bħalu. Saret dar tad-deb imżejna mill-Ispirtu Santu f'kull xorta ta' virtù. Salet għall-palazz tas-Sultan tiddi bid-dija tal-verità. Belt qaddisa li xmajjar ta' grazzi iferħuha. Arka tal-patti ġdid li fija hemm awtur tal-liġi ġdid, Ġesu Kristu. Bih il-tajja kollha tal-anġu tal-qaddisin iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien magħhom il-qattifħir tagħna waqt li ntennulek qaddis, qaddis, qaddis. Murejalla Imbirek min ġej fis-sem il-mulej u sanna fil-għoli tasma'. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr, għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex taħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġiżawijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nikola u Teresa Xikluna li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha u daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jfebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Inkomplu nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritid kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fi d-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubitna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jintrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Talla Mulej Ġesu Kristu. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejġin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. If
Grazzi, Signoralla, gloria al Messie e l'Evangelo dell'Spirito Santo. Nitolbu. Għati dejjem kull għajnuna mulej lil dawk li titma bil-misteri għaddisa, għatijom li jimxu dejjem fi triq tal-ġustizja, lilhom li tajtom lil Verġim Qadsa Marija kollha ġmel għax imżejna b'kull virtu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nikkonkludi di ċelebrazzjoni billi nafdaw din il-ġurnata fid-del tal-mant ta' Marija billi ngħidu li tava Marit il-Madonna kif tirrakkomandana id-devozzjoni ta' dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba, morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.